L-għana mhux biss mużika, hija kelma li titwieled fil-waqt tweġiba li ma tkunx miktuba u memorji li tgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra. Għal snin twal l-għannejja Maltin iltaqgħu fil-ħwienet u pprovaw il-ħila tagħhom fid-dialogu ta' vrus improvvizzati. Tradizzjoni li kibret fost il-ħaddiema u fil-qalba tal-ibliet u l-irħula u li baqgħet ħajja għax minn fomma ddiet għall-ieħor. Fil-film Zejtun din it-tradizzjoni tlaqqa żewġ ġenerazzjonijiet u żewġ rinjiet differenti. Dik ta' żagħżugħ li qed jiskopri l-għana u dik ta' Nenu Borġ li ilu janni sa minn xkunitu. Għalih l-għana ma kienx parti li kellu jitgħallem għall-film għax kienet diġà maġuna fih, parti minn ħajtu. Għandi minn kelli 11 sena ta' ġifieri, xi ftit jew għandi l-esperjenza u dejjem kont imur nanni ġal-wienet, speċjalment ġa Żejtun. Għajdli tixtieq qalbek jelli lek nirrispondik. Ta' da xolli qiegħda tagħmel u l-proset sejjer natik. Leħenni għal snin twal smajni jidwi fil-ħwienet u sqaqin ta' Żejtun issa sab postu fuq l-liżar tas-swali taċ-ċinema f'Malta u lilin minn xtutna. Kien għalija kienet sorpriża kbira għax qatt ma bsart li sa nasal dak l-istage. Imma mbagħad bl-inkoraġġament li tant għamlu li producers ħadd iċ-ċans u bdejna mixin il-qoddim. Dejjem kont daqsxejn qalbi maqtuwa li mhux se nagħmel dak li sa jkolli nagħmel fil-film. Għax qatt ma għamilt film. Il-kantant Michael Azzopardi huwa fost dawk li permezz tal-film resqu lejn din it-tradizzjoni minn triq differenti. Fil-qalba tal-istorja mill-laqgħa bejn min wiret l-għana tul ħajtu u min qed jiskopri għallum. Hija esperjenza fejn huwa bniedem li ġej mit-tradizzjoni li għex l-għana ħajtu kollha, karattru tiegħi ġej minn daqsxejn aspett differenti ta' mużika tal-kontemporani, allura hemm dik daqsxejn friction. L-importanti li kemm l-exchange bejn dak iż-żewġ dinijiet li huma importanti ħafna u li dejjem nitgħallmu minn xulxin, speċjalment minn dak li ġew qabilna li forsi jafu daqsxejn aktar minna vera. Ġifieri dik kienet waħda mill-messaġġerija personalment li ħarġu mill-film. U l-istorja Maltija ma baqgħetx magħluqa fi xtutna. Żejtun ġibet l-attenzjoni ta' udjenzi internazzjonali u kiseb għarfien għall-ħoss u l-mużika f'Valencia bil-premju tal-udjenza fil-Kroazja u rikonoxximent għall-kitba fi Tribeca Festival fi New York. And we were very proud to win 3 awards in a row. We were given the honor of Best Sound and Music in Valencia. We won the Audience Award in Split, Croatia, and the culmination was the Screenwriting Prize at the Tribeca Film Festival in New York, bringing these Maltese stories to an international audience. Għax is-suċċess veru ta' tradizzjoni mhuwiex biss li tiqpa' tinstema', huwa li ssib widna ġdida li tilqaħħa vuċi ġdida li tkompliha u ġenerazzjoni oħra li tagħmilha tagħna. U b'Żejtun, l-għana Maltija mhijiex biss eku tal-imoddi, hija wkoll vuċi ħajja li għadha kapaċi tirrakkonta minn aħna.